Fejn ħaddieħor parla aħna wasalna bil-fatti. Din kienet reazzjoni tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat brabta ma' diversi allegazzjonijiet qarrieqa li qed isiru mal-aħħar żviluppi fil-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Wasosna wkoll li dak kollu li kellu jsir dwar dan il-każ sar, dan minkejja li kien meddet. Hemm persuna illi akkużata li kienet il-moħħ wara qtil illi qiegħda l-qorti taħt kap ta' akkuża se kiex ħatja jew le dik ma niddeċiduhx aħna tiddeċidih is-sistema tal-ġustizzja. Hemm investigazzjonijiet li saru u li għadhom għaddejjin biex dak li hemm kollox joħroġ fil-miftuħ. Hemm 3 persuni li huma akkużati illi kienu il-persuni li wettqu dan id-delitt, jiġifieri nibda mill-aħħar punt. Jiġifieri illi l-affarijiet li kellhom isiru saru. U li kien hemm xi ħadd illi ipprova jaħbi l-affarijiet jew ipprova jaġixxi b'tali mod illi l-affarijiet ma jiġux għar-riżultat ma rnexxilux. Tenna li ma kellu ebda obbligazzjonijiet lejn ħadd u l-każ issolva kif rid taħt ir-responsabilità tiegħu. Dwar diskors li sar fuq arloġġ li ngħata li kien jagħmel parti minn kollezzjoni ta' 25 li saru fl-2004 brabta ma' sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, Dr. Muscat qal li l-lista li se jħalliqu turi li dan huwa l-uniku arloġġ li tħalla lill-Istat Malti. Jien ħallejtu hemmhekk ta' ħadd ieħor fejnu. Qed jingħad li kien hemm 25 arloġġ. Jien l-arloġġ numru 1 naf eżattant min qiegħed u fejn qiegħed. Okej? Jekk irid għand min qiegħed jew il-familja tiegħu tgħid fejn qiegħed dan l-arloġġ għax ma jidhirli li tħalla l-ebda wieħed taħt l-Istat Malti jew jgħidu fejn tħalla f'liema sejf tal-Istat qiegħed. Għaliex Kastilja żgur mhux qiegħed. Fl-ebda reġistru huwa qiegħed imma Alla jbierek minn dan l-arloġġ 25 wieħed hawn kien hemm. Dawn saru fl-2004 u nataw lil min daħħal lil Malta fl-Unjoni Ewropea dak it-tim illi kien hemm. Mistoqsi dwar reġistru ta' rigali li rċivew Prim Ministri oħra, Dr. Muscat qal li dan kollu kien lob bil-kliem, kif l-ebda Prim Ministru ma ddikjara rigali li daħħal, iżda minflok tħallit lista bl-inventarju ma' kull kamra. Hemm lista mal-bib ta' kull kamra, x'hemm fil-kamra jew le dik mhijiex lista tar-rigali bir-rispett kollu li tgħid li kien hemm fil-kamra tħalla ir-rigal tal-indipendenza li r-Reġina tat lil George Borciolo Vera l-aħħar ħadtu d-dar miegħek dak ġeħ kemm hemm. Dak qiegħed hemmhekk di. U nista' ngħid l-kollezzjoni ta' affarijiet li hemm mhijiex impressjonanti għal sitwazzjoni mill-indipendenza il hawn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.